id-dar tiegħu. U għalkemm ġifieri d-dar sabiħa u hekk Victorian House ġo Londra immaġna. Ma stajx nemmen li jemmin kull kelma li qalli Paul. Because for me, Wings is definitely a European single. Lex la meta qalli isma' I'll be immortal in a month. Jaħoż fl-moment biex ta' kelli ħafna wedijiet f'ħajti li qatt ma seħħew. Well, I met John in London and sorry, I have a bit of a balance problem. I'm just kidding. Ma tliet ġimgħat wara ċempilli qalli isma' aħna għadna rajt għal-ġimgħa d-dieħla Paul huwa bniedem li jekk jgħid ħaġa jagħmilha sa jekk jasal ġurnata jumej tard jew xi ħaġa imma jagħmilha. Paul Powell jasal Malta. Mill-airport morna dritt l-istudio. Morna dritt tax-xogħol. Ma kien hemmx break, ma kien hemmx breaking the ice. Xogħol, move, boom. L-ammont ta' informazzjoni li tagħna kien iżejjed għal first impression. Il-pjan. L-ewwel li jiġi fformat l-album. It-tieni li jinstabu l-investituri. Six Symphony's first record to your label. It-tielet li tissaħħaħ il-band. Paul jissuġġerixxi li Mike, id-drummer, jibda l-isport tal-boxing. Everybody got the urge to fight, I wanna do good, but what if I die tonight? Everybody got the urge to fight, I wanna do good, but what if I die tonight? Everybody got the urge to fight, I wanna do good, but what if I die tonight? Everybody got the urge to fight, I wanna do good, but what if I die tonight? First round. La, fil-fatt il-John jista' jgħidilkom li konti li l-saqsejtu għan-numru ta' coach tal-boxing żmien għax kont naf li hu jagħmel boxing. Kombinazzjoni Paul ukoll ikkummenta li bħala drummer għandi bżonn nkun daqsxejn iżjed fit. Meta tkun qed idduq u tagħti daqqa, inti il-build tiegħek ħadd inħass ġo dik id-daqqa, qed tifhem? Ħadd instema'. Il-mużika mhijiex biss xi ħaġa mentali, hemm l-element fiżiku, int qed tagħmel xi ħaġa. Jiġifieri pereżempju pjanist tajjeb għall-pjanisti huwa kkonsiderat vantaġġ kbir li jkollhom idejhom kbar pereżempju. L-ewwel boxing session tiegħi konti li ma nagħmel eżerċizzju fiżiku żmien twil, għejjiet ħafna. Ma mbagħad isibuni Martin il-boxer. Għandu 42 sena. Inni għaddej su dak il-30 sena fuq boxing biss. Titħafna enerġija, titħafna nifs. Kutti tkun dedikata għalija, tkun miġnuna għalija. Għamilt xi ġimgħa prattikament bil-qtuħ tagħha ma flaħx ninżel jew nitlettereġ. Ġifieri ħriġt kuntent minn hemm għax stennejt li ħaniġi biċċa tal-art u hekk ġejt fil-fatt. Check this out. 4 ġimgħat wara. Issa, mela ħansammu Mike u jiena boxer. Ħakka tieni stick u l-drum, right?
bil-ħeffa li għandi jena nġennu. Nara ħafna affarijiet simili bej il-boxing u drums speċifikament. Just me and the ticket man, I think I can get out, boss. Yes, you can take it out, boss. Yes, you can. Waħda minnhom li inti qed tagħti daqqa. Ħafna xogħol bis-saqajn, ħafna coordination bejn il-lower body u l-upper body, daw kollha affarijiet importanti ħafna. Qed titrenja r-riflessi tiegħek, qed titrenja interaction ma' nies oħra, apparti minn hekk hemm training fiżiku. Li jien għandi bżonnu ġifieri għax għandi ma nagħmilx exercise jgħat minix fit shape bħalissa. U ċertu drabi ma tandoq nħoss nuqqas ta' stamina, per eżempju, nuqqas ta' saħħa fiżika, f'ċertu situazzjonijiet li jkollhom bżonn iżjed enerġija tifhem fil-mużika. Għajt, Mike. Mudan ix-xejtana u kollox mulej. Ġennillek moħħok jifqalek il-murliti tajba dik. Aħna tlajna għawdex il-biraħ morna karnifal taħna du. Dik il-ġenna ġifieri ħammur il-qer naħseb għada.